Ħallum 9 xhur kellna l-ewwel 4 każi pożittivi ta' COVID-19. Ħadd ma kien qiegħed jobsor illi bosta familji kellhom jagħmlu xhur sħaħ il-bogħod minn xulxin illi tant nies kellhom joqogħdu f'iżolament jitilfu x-xogħol u jmissu l-faqar. Ħadd ma kellu fi ħsiebu illi tant nies kienu ser jiġu affettwati u li ser imutu tant anzjani. Sostniet dan il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni Richmond Stefania Dimek Sant waqt konferenza tal-aħbarijiet fejn ġew preżentati ċifri mwettqa minn stħarriġ illi twettaq fuq medda ta' 6 xhur illi fih ħareġ it-ħassib ewlieni tal-poplu Malti u Awċi, imħasba b'mod speċjali dwar is-sitwazzjoni finanzjarja tagħhom kawża tal-effetti illi ħallit fuqna il-pandemija. U l-inkwiet huwa aspett ieħor fejn in-nies ovvjament naqsilhom id-dħul għaliex il-business ikkalma, hemm min tilef ix-xogħol u dawn in-nies jinkwetaw għaliex meta inti ovvjament tibda tara il-fondi jonqsu u għandek speċjalment familja xtieħu ħsieb, dawk huma kollha affarijiet illi joħolqu ħafna stress u jagħmlu ħafna impatt fuq is-saħħa mentali. Min riċerka preżentata minn Vanessa Bajada ħareġ fid-der iż-żieda tul dawn ix-xhur ta' ansjetà u depressjoni biċ-ċifri ta' Ottubru jilħqu l-istess livelli ta' dawk illi pajjiżna esperjenza fil-bidu tal-imxija. L-istħarriġ wera li numru ta' persuni tul ix-xahar ta' Ottubru stennew aktar miżuri ta' mitigazzjoni adattati għas-sitwazzjoni li pajjiżna kien għaddej minnha meta kumparat mal-azzjoni li ttieħdet fl-ewwel xhur tal-pandemija. Malli bdew jiżdiedu ovvjament in-numri u kien hemm iktar imwiet, eċċetera, naraw illi s-sodisfazzjon bil-miżuri hemmhekk rajna li n-nies xtaqu li kien hemm iktar miżuri in place biex jikkontrollaw is-sitwazzjoni. Dan fil-waqt illi l-aktar każi ta' saħħa mentali kienu abbundanti fost in-nisa kif ukoll qalb iż-żgħażagħ ta' bejn is-16 u l-24 sena. Fatt illi juri li l-poplu m'għandux jassumi li l-adolescenti ma jimpurtomx mill-fatti li qed jiġru madwarhom. Dan ħareġ fid-der ukoll mill-ammont ta' persuni li ċemplu fuq in-numru tal-1770 il-helpline tal-Fondazzjoni Richmond bżieda ta' aktar minn 400% f'appelli ta' għajnuna bit-telefonati brabta mal-coronavirus jiżdiedu malli feġġew l-ewwel imwiet brabta mal-virus jonqsu tul ix-xhur tas-sajf u għal darb'oħra jibdew jiżdiedu maż-żieda persistenti ta' każi u imwiet li ġabet magħha it-tieni mewġa. Għaldaqstant, għal dawn il-jiem ta' festi, Fondazzjoni Richmond ser tkun qed tniedi diversi inizjattivi il wieħed jista' jsir jaf aktar dwarhom fuq is-sit online tal-istess fondazzjoni, fosthom filmati informattivi, kotba u CDs mużikali. Intant, l-appell tal-Fondazzjoni Richmond lill-familji Maltin u Awċin huwa wieħed sempliċi. Dan il-miliet għajnuna sabiex ngħinu blotja tat-terapija. Aħna qegħdin nitolbu id-donazzjonijiet tan-nies biex inkunu nistgħu insostnu s-servizzi tagħna li nagħtu b'xejn biex min għandu bżonn servizzi ta' saħħa mentali anke f'din il-pandemija inkunu nistgħu nassiguraw illi nibqgħu nagħtu servizzi ta' kwalità. Francesco Catania, Allnet News.